Fil-mixja li San Franġisk tas-Sisi għamel sabiex seta' iwieġeb għas-sejħa li Ġesu għamillu mis-salib ta' San Damjan ġewwa l-Knisja ta' San Damjan li kienet qed taqa' tiġġarraf u Ġesu qallu Franġisku mur sow il-Knisja tiegħi li kif tara qed tiġġarraf. Fil-mixja li Franġisku għamel biex wasal li fehem kif kellu jsowwi il-mixja tiegħu nistgħu niġbruha f'sentenza partikolari illi insibuha fil-bidu ta' dik illi nsejħula ir-regola li tagħna San Franġisk li l-patrijiet tiegħu bħala stil ta' ħajja. Franġisku jgħid fil-bidu tal-kliem ir-regola u l-ħajja tal-aħwa minuri hija din li jħarsu l-Evanġelu mqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu. F'din is-sentenza qasira sistih, wieħed jista' jiġbor f'sintesi sħiħa il-mod ta' tiġdid illi Franġisku immexxi mill-Ispiritu Santu fehem li kellu jseħħ fil-kuntest tal-Knisja ta' żmienu. U aħna sistih mhux biex nifqu fuq dak il-kuntest, però biex napplikaw dan għalina f'dawn it-taħdidiet biex nirriflettu dwar il-bżonn tat-tiġdid tal-Knisja fi żminijietna, naħseb aħna wkoll nistgħu nieħdu f'sintesi l-istess sintesi li għamel Franġisku. It-tiġdid fil-ħajja tal-Knisja illum huwa ekwivalenti ifisser Knisja li tkun iktar evanġelika fis-sens li Knisja li tgħix b'mod iktar radikali il-Vanġelu ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta qed nitkellmu mill-Vanġelu eżistix qegħdin nifhmu għaliex nistgħu nifhmu diversi affarijiet illi mhumiex f'kontradizzjoni ta' xulxin imma proprju waħda tibni fuq oħra. Jekk imorru għal mod komuni meta nitkellmu mill-Evanġeli inkunu qegħdin immorru għal l-erba' kitbiet illi ħallunna l-erba' evanġelisti Mattew, Marku, Luqa u Ġwanni li nsibuhom fil-bidu tat-Testament il-ġdid fil-Kotba Mqazza. Però l-kelma Evanġelu l-ewwel qabel kollox ma tmurx tant għal ktieb fih innifsu, imma tant ankwantu ta' dak li tfisser Evanġelju mill-kelma Griega Evangelion li tfisser aħbar it-tajba, bxara it-tajba. Mela li aħna ngħixu il-Vanġelu ta' Sidna Ġesu Kristu, ifisser li aħna għat-tiġdid tal-Knisja fi żminijietna irridu ngħixu l-aħbar it-tajba li Sidna Ġesu Kristu ġabilna. Mhux ngħixu ktieb, imma ngħixu aħbar, ngħixu messaġġ, ngħixu realtà li tagħna Ġesu. U x'inhu eżistijej? Ħanejdu hekk il-qalba ta' din il-bxara, il-qalba ta' din l-aħbar, il-qalba ta' dan l-Evanġelju. Eżisti il-qalba tal-Evanġelju huwa Ġesu innifsu. Il-qalba tal-Evanġelju mhuwiex tant xi messaġġ li Ġesu ġabilna, imma l-persuna tiegħu stess. L-aħbar it-tajba mhijiex xi headlines, mhijiex xi news, mhijiex xi wallpost, l-aħbar it-tajba mhix xi tweet, l-aħbar it-tajba hija il-persuna ta' Ġesu stess. Ġesu innifsu huwa l-bxara tajba. Għaliex eżisti? Għaliex x'inhi l-bxara tajba fil-qalba tal-Vanġelu? Il-qalba tal-Vanġelu huwa li aħna midinbin il-kol ċaħadna mill-glorja tal-Alla, kif tgħidilna it-Testament il-ġdid, u il-missierba il-Kristu, il-Ġesu, il-midluk tiegħu, l-iben il-waħdini tiegħu, sabiex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu il-ħajja ta' dejjem, kif jgħidilna San Ġwan fil-kapitlu 3, vers 16. Alla hekk ħabb id-dinja li bagħat l-ibn il-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu il-ħajja ta' dejjem. Allura eżistijej aħna ngħixu l-Vanġelu jfisser nemmnu f'Sidna Ġesu Kristu, f'dak li Ġesu hu u f'dak li Ġesu ġi jagħmel għalina l-bnedmin. Allura eżistijej meta nifhmu dan nibdew nirrealizzaw li tgħix il-Vanġelu għat-tiġdid tal-Knisja fi żminijietna mhijiex li taqbad il-Vanġelu
tagħmlu traduzzjoni fil-liġijiet ta' x'inhu tajjeb u ħażin, tosserva t-tajjeb u tevita l-ħażin, u allura tkun qed tgħix il-Vanġelu. Mhux qed ngħix m'hemmx dan l-aspett, per dan jiġi ħafna wara. Il-qalba tal-Vanġelu hija li aħna narfu il-persuna ta' Ġesu minnu u naċċettawh fil-ħajja tagħna bħala s-sit u s-salvatur ta' ħajjitna. Naċċettaw li Ġesu miet għad-dnubit tagħna. Ġesu tabba għad-dnubit tiegħek u inti trid taċċettah bħala s-sit is-salvatur ta' ħajtek. U dan huwa eżisti aspett li naħseb aħna għandna bżonn naħdmu ħafna fuqu. Aħna msejħin il-koll kemm aħna jekk irridu l-Knisja fi żminijietna tiġġedded ukoll. Imsejħin li jkun hemm mument fil-ħajja tiegħek, mument storiku fil-ħajja tiegħek, il-mument tal-kairos ta' Alla meta Alla jidħol f'ħajtek. Meta inti b'mod konxu tiddeċidi li taċċetta lil Ġesu fil-ħajja tiegħek. Meta Ġesu ma jibqax aktar tal-kodba, meta Ġesu ma jibqax aktar ta' dottrina li tallimt, meta Ġesu mhux aktar is-suġġett tal A-level jew l-kors ta' teoloġija, meta Ġesu mhux aktar prinċipju fil-ħajja tiegħek, imma meta Ġesu tirrealizza bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li huwa li bentalla li sar bniedem għas-salvazzjoni tiegħek. Meta inti tirrealizza li inti bniedem midneb, int min int, u għandek bżonn il-Ġesu biex lilek jaqilek mill-ħama ta' dnubek. Meta inti taraf il-gravità ta' dnub fil-ħajja tiegħek, tal-ħażen li hemm ġewwa fik, tal-ħażen li inti tkun wettaqt. U tkun lest li ddur lejn Ġesu tgħidlu mulej int biss tista' taqlani minn dan id-dnub tiegħi, minn dan il-ħama tiegħi. Idħol f'ħajti bħala Salvatur. Hemmhekk eżisti meta għandna dik il-laqgħa personali intima ma' Ġesu li huwa l-ħellis tagħna, is-Salvatur tagħna, hemmhekk aħna nistgħu nibdew verament nistgħu nagħmlu tagħna l-espressjoni ngħixu il-Vanġelu. Dan huwa mument eżisti li l-ewwel ħaġa tkun il-grazzja tagħna li twassalna liha. Mhux xi ħaġa nistgħu naqbdu nagħmlu aħna bidejna. Ġesu stess jgħidilna ħadd ma jiġi għandi jekk ma jkunx il-missieri li jiġbdu lejja. Ġesu stess il-Pietru qallu x'mun dan mhux inti ma missieri li hu fis-smewwiet nebħek b'dan. Din tkun realtà li tiġi mis-sema. Alla jista' jiftħilna qalbna għalih innifsu. L-Ispirtu Santu jista' jagħtina dawl veru dwar minnu Ġesu f'ħajjitna, minnu Ġesu għalina. U jista' jiftħilna qalbna. Ċertament aħna ma rridx ikollna l-qalb jibsa. U kif aħna għall-inqas eżisti nistgħu niddisponu lil nfusna dan bħal meta tħejji l-ħamrija qabel ma titfa' żerrija fiha. Kif nistgħu nħejju l-ħamrija ta' qalbna qabel ma din iż-żerrija tinżera'? Ċertament naħseb waħda mill-iktar affarijiet li nistgħu nħejju ruħna li s-smieħ tal-kelma Alla fil-ħajja tagħna. Biex imbagħad jasal il-mument meta dik il-kelma Alla jiżraħħa f'qalbek bħala kelma ħajja, kelma taħt l-unzjoni, taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tiegħek. Jekk aħna però ma nisimgħux il-kelma Alla, ma nistgħu qatt naslu għal din l-esperjenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Jekk aħna ma nisimgħux il-kelma Alla f'umiliji, ma nisimgħux il-kelma Alla f'taħdidiet mibnija fuqha, ma nismawx il-kelma Alla f'esperjenzi tal-oħrajn il diġà għamlu ta' Ġesu. Jekk ma nismawx il-kelma Alla f'kuntest ta' komunitajiet żgħar li qed jinbnew madwar din il-kelma, allura qalbna ma tistax tinfetaħ il-mulej. Ċertament ma nistgħux nillimitaw l-Alla. Ġesu jista' jidħol fil-qlub tagħna, fil-ħajja tagħna, anke f'ċirkustanzi oħrajn. Semmejt il-kelma għax dak li nistgħu nagħmlu aħna niddisponu qalbna liha, però l-mulej kemm jidħol eżisti jgħid drabi fil-ħajja tagħna ċirkustanzi ta' mart, f'ċirkustanzi ta' inġustizzji li aħna ngħaddu minnhom, f'ċirkustanzi ta' dbatija illi aħna ngħaddu minnha. Hemmhekk ukoll jista' jkun mument meta aħna bħal Pietru nkunu din nerqu u nigranfaw mal-mulej u nesperjenzaw jagħtina jdejh u jaqlana mill-baħar.
jaqrana mill-lawx, jaqrana mill-maltemp, jatina s-salvazzjoni ju. Is-istijaj, it-tġdid fil-Knisja illum jitlaq minn dawk illi konxi ta' dnub u l-miżerja tagħhom jarfu li għandhom bżonn il-Kristu. L-esperjenza ta' Ġesu b'mod awtentiku trid tkun fil-qalba ta' esperjenza awtentika ta' tiġdid fil-Knisja. Tiġdid awtentiku fil-Knisja għandu esperjenza awtentiku ta' Ġesu. Fi kliem ieħor, tiġdid ta' veru fil-Knisja irid ikun hemm esperjenza ta' veru ta' Ġesu. U din eżistijaj għal min ma milix nixtieq niftilkom qalbkom, inxennaqkom għalija. Attendu laqat tant li jisiru fil-Knisja organizzati minn diversi jaqdiet, movimenti, gruppi ta' talb, realtajiet fil-Knisja illi jagħtu dil-possibilità li nagħmlu esperjenza tal-Alla. Fl-istess ħin, dawk li jagħmlu dil-esperjenza, aħna li għamilna dil-esperjenza sistijaj, xina ħoss li għamilta fil-qalb tiegħi, fil-ħajja tiegħi, li nilaqgħu mulej Ġesu f'ħajti. Kemmu sabiħ u bżonjuż li aħna nitolbu għal dawk kutna li għadhom mamlux l-esperjenza ta' Kristu fil-ħajja tagħhom. Għaliex eżistijaj, jekk ma jkunniex insara li jistgħu jgħidu duqu taraw kemmu tajjeb il-mulej. Jekk m'hemmx l-esperjenza li doqt li rajt f'ħajtek, Alla x'għamel miegħek, doqt il-benna ta' Ġesu fil-ħajja tiegħek. Li Ġesu sar esperjenza ħajja, li inti tista' tajjat b'mod qawwi u ħadd ma jżommok, Ġesu għamel mewt, Ġesu l-mulej u għalhekk jiena nista' niltaqgħu miegħu. Għax kieku Ġesu mejjed ħadd ma jista' jiltaqa' miegħu llum. Imma Ġesu ħaj il-koll nistgħu niltaqgħu miegħu, mhux biss Franġisku, mhux biss San Pawl, mhux biss tant qaddisin lil mulej dirilhom, ma kull wieħed u waħda minna li fis-sempliċità tagħna, fil-ħajja tagħna nistgħu wkoll nħallu l-mulej jiġi jimxi magħna fit-triq kif mexa mad-dixxipli ta' Emma u sanke xi drabi bħalhom aħna ma narfuhx mill-ewwel, però qiegħed hemm ħaj magħna fostna sakemm jasal il-mument li għajnina jinfetħu wara li qalbna tkun tkebset bil-kelma tiegħu. Eżistijaj, aħna rridu nitolbu għal kulħadd fil-Knisja li għamel dil-esperjenza. Knisja mingħajr dil-esperjenza qatt ma tkun knisja mġedda. Inkella tkun biss knisja ta' dottrina, tkun biss knisja ta' talim, tkun biss knisja ta' liġijiet u dan kollu għandu postu fil-Knisja biss wara din il-laqa awtentika ma' Ġesu fil-ħajja tagħna. Mela dak huwa eżistijaj l-ewwel aspett ta' xiġifieri inti tgħix il-Vanġelu. Li inti tilqa' Ġesu, is-saltna ta' Alla fi anfisha, il-bxara tajba fi anfisha, l-persuna ta' Kristu li tilqu taċċettah f'ħajtek bħala Sit u Salvatur. U nixtieq nagħmel verament ħeġġiġa. Int li qed tismani f'dan il-mument, mhux importanti l-passat tiegħek. Mhux importanti x'inhu d-dnub tiegħek. Għamilt x'għamilt, kont x'kont, affiċta kemm affiċta, ħawwatta kemm ħawwatta f'ħajtek. Illum issa int tista' tiftaħ qalbek għal mulej u tħallih jidħol f'ħajtek. U Ġesu jrid jidħol fil-ħajja tiegħek. Irid jagħtik din l-esperjenza qawwija tal-imħabba u l-ħnina tiegħu fil-ħajja tiegħek. Biss tirrikonoxxi li inti għandek bżonnu, li int midneb, li int midimba u tgħidu Ġesu idħol f'ħajti int, salvani, aqlani int, dewwaqni l-imħabba u l-ħnina tiegħek. Dan huwa sistilek li jiena nqies fiċ-ċentru ta' xiġifieri Franġisku tas-Sisi biex ġeddet il-Knisja ta' żminietu fehem billi jgħid ngħixu l-Vanġelu mqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu. Wara din l-esperjenza però li tgħix il-Vanġelu għandu dimensjoni oħra wkoll. Id-dimensjoni li t-talim ta' Ġesu isir l-istil ta' ħajja u l-viżjoni tiegħek fuq il-ħajja. Mela wara li intiltaqa' miegħu imbagħad tibda titbiddel il-mod ta' kif inti tgħix. U jibda jkollok lifestyle ġdid. Lifestyle li jaqbel ma dak li Ġesu jixtieq minna. U dak li Ġesu jixtieq minna
insibuh fil-Vanġelu. Mod partikolari nippreżenta l-Vanġelu ta' San Mattew fil-kapitli 5, 6 u 7 meta hemmhekk għandna il-famuż tad-diskors tal-muntanja fejn Ġesu huwa ppreżentat bħal Mosè l-ġdid li jitla' fuq dil-għolja jpoġġi bil-qiegħda u Ġesu issa mhuwiex bħal Mosè illi jirċievi l-10 mandamenti fuq il-muntanja. Ġesu huwa bħal Alla, bħal Jahwe fuq il-muntanja li qed jagħti l-10 mandamenti. Ma Ġesu ma jtinix l-10 mandamenti fid-diskors tal-muntanja, imma Ġesu jagħtina stil ta' ħajja evanġelika mibnija l-ewwel qabel kollox fuq il-beatitudnijiet. Mibnija fuq dawk il-beatitudnijiet li mhux is-suġġett tagħna llum, u mbagħad tibqa' tinbena fuq affarijiet oħrajn li jmorru fid-dawl tal-ispirtu tal-beatitudnijiet u li jgħalqu dik is-sezzjoni tal-Vanġelu tagħlaq bil-parabola li ħafna minna naħseb jafuha jiftakruha meta Ġesu jitkellem dwar min jibni daru fuq ir-ramel u min jibni daru fuq il-blat. Id-differenza f'dik il-parabola Ġesu mhijiex dwar min sema l-kelma talla u min ma semajx. Id-differenza min jibni fuq il-blat u fuq ir-ramel it-tnejn jisimgħu l-kelma. Id-differenza hi min jobdi l-kelma u min ma jobdix il-kelma. San Ġagbu fil-ittra tiegħu jgħidilna biex aħna ma nkunux bis-semmija tal-kelma biex aħna nagħmlu il-kelma. Jiġifieri min jibni ħajtu fuq ir-ramel huwa dak li jisma' l-kelma talla, però ma jgħix il-kelma talla. Dak li jibni ħajtu fuq il-blat huwa dak li jisma' l-kelma u jagħmel il-kelma. Id-differenza laqqas ma jimela illi min jibni ħajtu fuq il-kelma talla u jobdija mhux se jkollu mal-temp jiġi fuq it-tnejn, fuq il-blat u fuq ir-ramel. Imma wieħed jibqa' sod għaliex qed jgħix il-Vanġelu u l-ieħor ma jibqa' sod għax il-Vanġelu mhux qed jgħixu. U hawnhekk toħroġ mela dan it-tieni mod ta' kif aħna ngħixu il-Vanġelu. L-ewwel mod huwa li naċċettaw il-Ġesu, it-tieni mod illi il-viżjoni tal-ħajja, il-lifestyle li Ġesu jagħtina biex ngħixu bħala nsara li huwa stil ta' ħajja li esprimi il-laqgħa tagħna miegħu għaliex meta aħna nintaqgħu mal-mulej nsiru bnedmin ġodda. Il-mulej jibdilna u din il-bidla ġdida, din il-ħajja ġdida li jsemmi San Pawl, insibuha propju f'dan l-istil ta' ħajja li Ġesu jagħtina fil-beatitudnijiet. Mibnija fuq il-bqija ta' diskors tal-muntanja. Li nixtieq ngħid huwa fuq dan it-tieni aspett ta' xiġifieri tgħix il-Vanġelu li aħna ngħixu dak kollu li Ġesu jagħtina fil-Vanġelu irridu noqogħdu attenti imbagħad kif nifhmuha. Li ngħixuha mhux qisu fimna xi ħaġa mill-Vanġelu u jiena mhu ngħixha, pereżempju. Ġesu jgħidli biex inħobb l-għadu tiegħi, mela jiena mhu nipprova nħobb l-għadu tiegħi. Ġesu jgħidli biex nitlob, biex nsum, biex nagħmel il-karità u jiena mhu nitlob insum u nagħmel il-karità. L-għejxien tal-Vanġelu mhuwiex smajt xi ħaġa u mort tgħixha. In between bejn dawn it-tnejn hemm realtà oħra. Qabel ma tiġi li tgħixha, hija li tgħixha fil-qawwa tal-Ispirtu Santu u din hija ħafna importanti xiġifieri tgħix il-Vanġelu. Irid ngħixu l-Vanġelu eżistijej bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Għaliex? Għaliex jekk il-Vanġelu nagħmluh sempliċiment liġi, regola, stil ta' ħajja li naqra biex jiena mhu ngħixha, fil-fatti jidrilna li dan mhux possibbli. U mhux biss jidrilna, meta niġi biex ngħiduha, jirriżultana li mhuwiex possibbli. Li aħna mhuwiex fil-kapaċità tagħna, mhuwiex fil-qawwa tagħna illi aħna nistgħu ngħixu il-Vanġelu ta' Ġesu. Nistgħu ngħixuh biss bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li l-mulej jagħtina permezz tal-magħmudija fil-ħajja tagħna. San Pawl fl-Ittra Rumani kapitlu 8 jgħid li aħna naqqas nafu nitolbu kif imiss imma l-Ispirtu Santu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Jiena naħseb illi dak li jgħid Pawlu mhux napplikawh biss tat-talb, però din napplikawh għal kull ħaġa li tmiss ma' Ġesu.
Bħal Pawlu nisnejdu aħna ma nafux ngħixu l-Vanġelu kif imiss, imma l-Ispirtu Santu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Nirrepeti, aħna ma nafux ngħixu l-Vanġelu kif imiss, imma l-Ispirtu Santu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Mela meta inti tifhem il-mulej xirrid minnek li tgħix bħala Nisrani, ma tix tgħid kemm hi diffiċli jew kemm hi faċli, jew kemm impossibbli, imma tittejt mulej bil-qawwa tiegħek dan nista' ngħixu. Bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek dan jien nista' ngħixu. U dina għandna Ġesu nnifsu li jipprovi jagħtina anke dan il-messaġġ eżisti f'mument partikolari meta għandna nsejħula komunament is-sejħa ta' Żażuħani dak ir-raġel f'Sammar kapitlu 10 li jmur quddiem il-mulej jgħidlu Muallem tajjeb x'għandi nagħmel biex nansalva, Ġesu jowli jprilu l-kmandamenti, però mbagħad jgħidlu li josservhom, mbagħad Ġesu jgħidlu bih kull m'għandek ikollok teżor fis-sema, mbagħad ejjem xi warajja u dak qarras biċċu. Mbagħad Ġesu jgħid kemm hu diffiċli għall-onja li jeħtlu fis-saltna tas-smewiet. Mbagħad l-apposti jgħidulu mela mulej min jista' jsalva? U Ġesu jgħidilhom għall-bnedmin dan ma jistax ikun, imma l-Alla kollox jista' ikun. Marku kapitlu 10, vers 27. Għal-Alla kollox jista' jkun. Il-kelma ta' Ġesu dak iż-Żażuħani ma setax jgħixha seba' diffiċli għaliex għax irid jgħixha bil-qawwa tiegħu. Kieku dar fuq Ġesu għallu mulej, nixtieq ngħix dan li qed tgħidli, però m'għandix il-qawwa. Ejni ngħixu bħal ma għamel dak il-missier meta qallu nemmen mulej, ejni fin-nuqqas ta' fidi tiegħi. U kien mulej jistaġeb esisti. Mek xiġifieri tgħix il-Vanġelu fl-Ispirtu u mhux fil-qawwa tiegħek. U din nagħmel l-enfasi għaliex xi kultant nintaqa' eżisti ma' diversi minna nsara li qed nippruvaw ngħixu l-Vanġelu. Qegħdin nagħmlu ħilitna. Qegħdin nixtiequ tassew ngħixu l-kelma t'Alla, ngħixu l-Vanġelu ta' Ġesu. Illum preżentajtu fil-kuntest tal-Beatitudnijiet u kapitlu 5, 6 u 7 ta' Mattew, però miegħu nixbru anke l-kmandament tal-imħabba li qed fil-Vanġeli. Bħala l-qalba tal-għixin tal-Vanġelu, l-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu lejn nfusna. Ma dan ħafna drabi ninnota li nippruvaw nagħmluh bil-qawwa tagħna. U hemmhekk infallu, hemmhekk nagħtu qalbna. Hemmhekk naraw il-Vanġelu bħala proposta tal-mulej fil-ħajja tagħna li hija wisq il-bogħod li mhix reali. Imma għaliex għax nippruvaw nagħmluha bil-qawwa tagħna. Il-Madonna sistej fil-bidu ta' din il-mixja tant sabiħa tagħha. Il-Madonna tistrieħ fuq il-kelma li jgħidilha l-Anġlu Gabriel, l-Ispirtu Santu jinżel fuqek u l-qawwa tal-Għoli tattik u jwettaq il-miraklu ġo fik. Għax Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Il-Madonna emnet laqet il-Vanġelu il-kelma ħajja Ġesu nnifsu ġewwa fiha fuq pedament sod li ma kienx hi x'kienet kapaċi tagħmel imma Alla x'kien kapaċi jagħmel ġewwa fiha. U hawnhekk qiegħda l-qalb eżistej. Hawn li wara li inti taċċetta l-Ġesu f'ħajtek tibqa' tgħix il-messaġġ ta' Ġesu mhux bil-qawwa tiegħek imma bil-qawwa tiegħu. U hemmhekk aħna għandna dak li Ġesu irid juri propju fil-qalba tal-Knisja tiegħu għad-dinja. Ġesu jixtieq komunità illi tiddependi minnu. Ġesu jixtieq komunità li fiha joħroġ bil-kbir il-preżenza ħajja tiegħu. U dan joħroġha fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti u joħroġha fl-istil ta' ħajja tal-insara. San Pawl fit-Tinijiet tal-Korintin kapitlu 12 vers 9 għandu l-espressjoni li l-mulej jgħidlu biżżejjed għalik Pawlu grazzja tiegħi għax il-qawwa tiegħi tidher fl-qawwa tagħha fejn hemm id-dajjef. Il-mulej jrid li tidher il-qawwa tiegħu mhux il-qawwa tagħna. Meta nħossuna dajfa li ngħixu l-Vanġelu, irridu nħallu l-qawwa ta' Alla tidher ġewwa fina. U hemmhekk il-Knisja eżisti tkun l-arusa sabiħa ta' Ġesu fi żminijietna. Meta l-Knisja tkun tirrifletti iż-żbuħija ta' Ġesu rixoxt fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna, mhux bħala tagħlim u teorija, imma bħala esperjenza li aħna ngħixu
u li tista' tkun ta' kull wieħed u waħda minna. Jalla int tkun parti minn dan it-tiġdid tal-Knisja illum jekk tħalli l-Ġesu jiltaqa' miegħek u jekk jurik kif tgħix il-Vanġelu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Jekk tagħmel dan tiġġedded il-Knisja u l-mulej jagħtik isliem.